l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Matul laqgħa mal-Kumitat Eżekuttiv il-ġdid tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa fil-Berġa Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li waqt li saru ħafna riformi biex il-mara tkompli tilħaq l-aspirazzjonijiet tagħha f'pajjiżna jeħtieġ li nkomplu nilqu għar-realtajiet ġodda li qed tiffaċċja s-soċjetà llum. Il-Prim Ministru sostna li l-partiċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol u kif iċ-Child Care B'Xejn wassal biex il-mara terġa' tibda taħdem wara jkollha l-ewwel wild. Semma wkoll il-liġi tal-IVF fejn mill-2013 il-hawn twildu 590 tarbija. Dwar it-tielet strateġija kontra il-vjolenza domestika, il-Prim Ministru sostna li din qed tiffoka aktar fuq il-prevenzjoni tagħha bl-introduzzjoni ta' mezzi teknoloġiċi li jgħinu l-vittma tal-vjolenza domestika. Strateġija oħra li wkoll għandha lin-nisa fiċ-ċentru tagħha idik dwar it-traffikar tal-persuni li għalkemm in-numri f'pajjiżna jibqa' relattivament baxx, xorta waħda saru sforzi leġislattivi biex jitnaqqas l-ammont ta' vittmi fosthom bir-regolar tat-temping agencies u twaqqif ta' helplines apposta. Dr. Abela qal li l-mara trid tittieħed f'kuntest usa b'mod partikolari fejn tidħol it-trobbija tat-tfal u l-familja. Min-naħa tagħha l-President tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa, Dr. Rebecca Berry-Wellman, irrikonoxxiet ħidmet il-Gvern f'dan ir-rigward u sostniet li ċ-Child Care B'Xejn waħda mill-aktar miżuri jħossu li jenet lil-mara biex tibbilanċja bejn il-familja u l-karriera. Għal din il-laqgħa attendew ukoll is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul u Rebecca Buttigieg flimkien mal-Wib tal-Gvern Naomi Kakija.